deskritta bħala l-istorja taż-żewġ qabelas fi Brussell jgħid mod u f'Malta jiddikjara l-oppost. Iżda malli ma naħa qegħdin huma dawn it-titli fil-ġurnali tal-ħadd li janalizzaw l-inkonsistenza tal-Prim Ministru fuq il-politika internazzjonali b'rabta mal-pakkett finanzjarju li allokat l-Unjoni Ewropea għad-difiża u s-sigurtà. Bil-Prim Ministru l-ewwel għadda messaġġ biex jgħid li kien kontra dan l-investiment imbagħad fil-għaxija biddel id-diska u appoġġja dan il-pjan Ewropew, tant li kienet biss l-Ungerija li opponiet. Is-sigurtà Ewropea kienet it-tema ċentrali tas-Summit Ewropew li din il-ġimgħa tlaqqa fi Brussell fl-isfond ta' aktar attakki min-naħa tar-Russi fuq l-Ukrajna, kif ukoll fl-isfond tal-pożizzjonijiet li qed jieħu l-President Amerikan. It-Times fl-editorjal tagħha tikxef kif huwa evidenti li qabela qed jilgħab il-logħba li jżomm sieq fuq kull naħa u jinsisti li b'din il-logħba qed jipprova jiskorja punti politiċi b'mod fjakk. Hawn l-editur jistqar li grazzi għal Robert Abela pajjiżna se jispiċċa iżolat f'mument kritiku u jistaqsi d-domanda ma li ma naħa verament qegħdin. Il-Malta Today min-naħa tagħha titkellem dwar dak li sejħet kontradizzjonijiet fl-istqarrijiet ta' Abela. Dan meta wara bibien magħluqa għamel eżatt bil-maqlub ta' dak li kien qal ftit tal-momenti qabel. Bil-gazzetta tajt li fi Brussell Abela jipprova jkun Prim Ministru, imbagħad f'Malta jkun il-mexxej tal-Labor, parti minn issejjaħlu l-Malta Today. Intant il-gazzetta illum tkellmet ma' numru ta' ministri li kixfu kif Abela mhux qed ikun meqjus fi kliemu u qed jilgħab bid-diskors. Wieħed mill-membri li kwotat il-gazzetta stqar illi dawn it-triki trakki se jagħmluna irrelevanti. Dan fil-waqt li ministru ieħor iddikjara mal-illum illi Abela mhux qed juża moħħu u kulħadd jaf x'rasib sa għandu.